Il-qorti reġgħet ċaħdet talba tal-Partit Nazzjonalista biex iwaqqaf lill-Awtorità tal-Ippjanar milli tneħħi billboards illegali tal-Partit Nazzjonalista sakemm qorti oħra tieħu deċiżjoni finali. Il-kwistjoni ddur dwar avviż legali li jirregola l-billboards, inkluż dawk tal-partiti politiċi, fejn fost oħrajn dawn tal-aħħar intalbu jħallsu għal billboards li jżommu fit-toroq mhux fi żmien kampanja elettorali. Wara li fl-10 ta' Mejju l-Partit Nazzjonalista kellu talba l-mandat mill-qwa, ingħata 20 jum biex iressaq kawża. Iżda wara ħafna diskors dwar demokrazija, nesa jagħmel dan. Dan wassal biex l-Awtorità tal-Ippjanar resqet talba li meta aċċettata rrevokat id-deċiżjoni favur il-Partit Nazzjonalista. Fiċ-ċirkostanzi l-Partit Nazzjonalista ressaq talba oħra bil-qorti tgħid li m'hemmx ksur ta' drittijiet fundamentali kif qed jgħidu. F'dan il-każ il-Partit Nazzjonalista xorta se jkun f'pożizzjoni li jwassal il-messaġġ tiegħu lin-nies u t-tneħħija tal-billboards ma tippreġudikax il-każ ieħor li hemm fil-qorti.